Fis-sem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Ġuża Karwana. L-lum ħuti eżies il-Knisja tagħmel il-festa ta' wieħed mill-Apostli, San Ġagbu. Niftakru li San Ġagbu kien wieħed minn dawk it-tliet apostli l-aktar qrib tal-Mulej Ġesu. Huwa aħu Ġwanni u liet Żebedew u kienu preżenti kemm fuq it-Tabor u kemm fl-Ort tal-Ġetsemani. Meta lilhom Ġesu jgħidilhom isru u jitolbu biex ma tidħlux fit-tiġrib. Pietru, Ġagbu u Ġwanni. Iju għalhekk aħna wkoll ħuti nitolbu biex narfu nilqgħu dan l-appell li l-Mulej jagħmlilna biex nitolbu biex ma nitfixklux. Għax it-talb hija relazzjoni għaqda sħiħa mal-Mulej Ġesu. Biex inkomplu wkoll araw kif il-liturġija taqqat kollox anke mal-Vanġelu tal-bieraħ. Għalhekk fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna hija ħuti nitolbu maħfra għal ħtiejietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lil-nedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħarruftalla bin il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħen għalina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqa it-talb tagħna. Inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħen għalina. Għaliex inti waħdek Qaddis, inti waħdek Mulej, inti waħdek ilori Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox. Int qaddist l-ewwel ħidmiet tal-apostli tiegħek bil-martirju ta' San Ġagbu. Wettaq wejn lill-Knisja tiegħek bl-istqarrija tal-ħarsien tiegħu. Bibinek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarim it-tieni ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti, dan it-teżor hija tagħna f'ġaral tal-fuħħar. Ħalli bekk jidher sewwa li l-kobor ta' din il-qawwa ġej minn Alla u mhux minna. Aħna minn kullu mkien ninsabu mafusin, iżda maħniex mawtnin. Imħasbin, iżda m'għadniex qalbna maqtuwa. Ippersegwitati, iżda maħniex abbandonati. Mixħitin mal-art, iżda maħniex meqrudin. Ġisimna dejjem inġorru il-mewt ta' Ġesu biex ġisimna tidher ukoll il-ħajja ta' Ġesu. Għax aħna għad li qegħdin ngħixu ninsabu dejjem mogħtija għall-mewt minħabba f'Ġesu biex il-ħajja ta' Ġesu ukoll tkun tidher fil-ġisem tagħna li jmut. U bekk fina taħdem il-mewt, imma fikom taħdem il-ħajja. Imma billi aħna għandna l-istess spiritu ta' fidi li fuq u hemm miktub emmint u għalhekk tkellimt. Aħna wkoll emminna u għalhekk tkellimna. Għax nafu li dak li qajjem lil Mulej Ġesu lilna wkoll
għati qajjimna flimkien ma' Ġesu u jressaqna qudiemu flimkien magħkom. Għax dan kollu minħabba fikom biex il-grazzja tilħaq ħafna bnedmin oħra u bekk jitkattar ir-rat ta' ħajr għall-glorja ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lil Alla. Għas-salm responsorjali nwieġbu min jiżra fid-dmuħ jaħsad bil-ferħ. Ngħidu min jiżra fid-dmuħ jaħsad bil-ferħ. Meta l-mulej reġġa lura l-imjassra ta' Sion, konna qisna mitlufa f'ħolma. Imbagħad bid-daħk imtela fomna u blajjat ta' ferħ il-sienna inwieġbu min jiżra fid-dmuħ jaħsad bil-ferħ. Imbagħad bdew jgħidu fost il-ġnus kbir femilu l-mulej magħhom, kbir femilu l-mulej magħna. U aħna bil-ferħ imtlejna inwieġbu min jiżra fid-dmuħ jaħsad bil-ferħ. Biddel mulej xortina bħal widin tan-negeb. Dawk li jiżraw fid-dmuħ jaħsbu blana ta' ferħ inwieġbu min jiżra bid-dmuħ jaħsad bil-ferħ. Huma sejrin imorru jibku, iġorru ż-żerriħa żrieħ. Iżda huma ġejjin lura jiġu bana ta' ferħ, iġorru l-qatet f'idejhom. Inwieġbu min jiżra bid-dmuħ jaħsad bil-ferħ. Inqumu għall-Evanġelju. Jiena żiltkom u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa', jgħid il-mulej. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien resqet lejh ulied Zebedew flimkien ma' uliedha u nxteħtet qudiemu titolbu xi ħaġa. Xi trid staqsija u hi qaltlu ordna li dawn iż-żewġ uliedi joqogħdu wieħed fuq il-lemin tiegħek u l-ieħor fuq ix-xellowk fis-saltna tiegħek. U Ġesu wieġeb, ma tafux intom titolbu. Għandkom ħila tixorbu il-kalċi li se jkolli nixrob jien. Għandna qalulu. Il-kalċi tiegħi qalilhom tixorbuh iva. Imma li wieħed joqgħod fuq il-lemin jew ix-xellowk tiegħi din mhijiex ħaġa li nagħtiha jien. Imma hija għal dawk li għalihom hija mħejjija minn missieri. Il-10 l-oħra meta semgħu dan inkorlaw għaż-żewġ taħwa. Imma Ġesu sejħilhom u qalilhom tafu intom fost il-pagani il-kapijiet qegħdin biex jikmandaw u l-gbarat biex jħaddmu fuqhom is-seta'. Fostkom m'għandux ikun hekk. Imma min irid ikun kbir fostkom għandu jkun għaddej tagħkom. U min ikun irid ikun l-ewwel fostkom għandu jkun l-sir tagħkom. Hekk ukoll bin il-bniedem ma ġiex biex ikun moqdi imma biex jaqdi u biex jagħti ħajtu b'fidwa għal kotra. Il-kelma tal-mulej. Żgur li dan il-fatt din il-laqa ta' Ġakobu u Ġwanni l-uliet ta' Zebedew immarkat il-ħajja ta' dawn iż-żewġ dixxiepli. L-ewwel qabel kollox ma għamlet xejn ħażin din l-omm. Tixtieq li uliedha jkunu dejjem mal-mulej. Imma qabel dan kollu il-mulej jiftħilhom għajnejhom u jgħidilhom hawnhekk mhux min ikun l-ewwel. L-importanti mhux min qiegħed l-ewwel imma kemm jien
maqut kemm jien insir nixbaħ f'ħajti lil mulej. Infatti x'inhi l-mistoqsija li għamlilhom Ġesu? Għandkom ħila tixorbu il-kalċi li se nixrob jien? U li minnu il-kalċi li minnu qiegħed jitħaddet il-mulej Ġesu? U dak il-kalċi li fil-ġnien tal-Ġetsemani fil-bidu tal-passjoni tiegħu idur lejn il-missier jgħidlu jekk jista' jkun bijed dan il-kalċi. Imma mhux dak li rrid jien, ħajsir dak li trid int. Id-dbatija. Id-dbatija Ġesu qatt ma joħodha bħala toqol, sempliċement pejs, imma pejs toqol frott l-imħabba jew aħjar. Id-dbatija ta' Ġesu huwa jibdilha f'turija ta' imħabba għalija u għalejk. Infatti kif jispiċċa l-Vanġelu. Min irid ikun l-ewwel, irid ikun il-qaddej. Bin il-bniedem ma ġiex biex ikun moqdi imma biex jaqdi. U mhux biss, u biex jagħti ħajtu għall-oħrajn, għalina, fidwa. U bir-raġun ġagbu għalhekk jaċċetta li jieħu l-martirju. Għax fil-mixja tiegħu li jagħmel ma' Kristu fehem li jidbatija fija sens biss fil-ħajja tal-bniedem meta l-bniedem jaref jitbdilha b'turija ta' imħabba. Kif hu stess jaċċetta l-martirju tiegħu b'turija ta' imħabba lejn Kristu. Ejjew hekk f'dan il-jum f'din il-festa ta' San Ġagbu nitolbu l-mulej jatina din il-qawwa. Jatina l-kuraġġ, jatina l-għajnuna tiegħu biex aħna stess mal-persuna li qiegħda tbati ngħinuha u nuruha l-ewwel qabel kollox imħabbitna. Aħna stess mhux quddiem id-dbatija nabbandunaw il-min nibati, imma nkunu aħna stess dawk li naqdu, li nservu, ninsew lilna nfusna biex inħobbu lil xulxin. Ħuti m'hemmx imħabba ikbar minn dik li wieħed jagħti ħajtu bħalma għamel l-Apostlu Ġagbu fuq l-eżempju tal-imgħallem tiegħu Ġesu. Ejjew aħna għalhekk inġeddu l-fidi tagħna nitolbu u ngħidulu ħeġġiġna bl-imħabba tiegħek mulej, ħeġġiġna bl-imħabba tiegħek mulej. Nitolbu għall-isfijiet, partikolarment nitolbu llum u f'dawn il-ġranet għall-Papa Franġisku, is-suċċessur ta' Pietru, f'dan il-vjaġġ penitenzjali li huwa qiegħed jagħmel fil-Kanada sabiex tikber ir-rikonċiljazzjoni nitolbu. Sabiex il-mexxejja tal-poplu jippromuovu l-ugwaljanza aktar milli jaħkmu ma jarfu biex bl-umiltà jaqdu lil popli ħajjexu fi-sliem nitolbu. Ħeġġiġna bl-imħabba tiegħek mulej. Sabiex dawk li jiddedikaw ħajjithom għal qadi tal-morda, nurses, tobba, persuni fid-djar tagħna, isibu l-faraġġ fi Kristu li ma ġiex biex ikun moqdi imma biex jaqdi u jagħti ħajtu nitolbu. Sabiex aħna wkoll li kollna s-sabar li nistennew bil-fidi il-milja sħiħa tas-saltna ta' Alla nitolbu. Tolbuk mulej biex bl-interċessjoni ta' Umna Marija minn dan is-santwarju għażiż tkompli tħeġġeġ lill-familji tagħna sabiex jikbru fl-għarfien tiegħek u fl-imħabba tagħhom lejk u lejn xulxejn nitolbu. U Alla li fis-sagrifiċċju ta' ibnek il-għażiż inti għallimtna jmutu għall-oħrajn biex ikollhom il-ħajja.
Għatina li naqduk b'qalb ġeneruża, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej, għal merti tal-passjoni li sofra ibnek biex isalvana, naddaf l-ispirtu tagħna minn kull teba u ilqa' is-sagrifiċċju għażiż li sejrin nofrulek fil-festa ta' San Ġagbu, l-ewwel wieħed fost l-Apostli li xorob il-kalċej tal-martirju kif xorbu Ġesu Kristu li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna il-fuq, nizzuħajr l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Int ir-raj ta' dejjem, ma tħallix weħida l-Knisja tiegħek, imma tibqa' dejjem tieħu ħsiebha u tħarisha permezz tal-Apostli biex ikomplu jirowha dawk stess li inti qiegħed fuqha bħala rajja f'isem ibnek. Għalhekk mal-anġli u l-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċ tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewwietu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ogħla tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sjedina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċej, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem, id-dem li jxxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fide, inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk.
U mitċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li lna li nieħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton l-isqfijiet u l-ministrej tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wir tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mal-Apostli, l-qaddisin kollha tiegħek li jgħixu fil-ħbiberija miegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħu Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti tismawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna tnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrid żdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi la tħariex lejn nubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li treħħi ħaruf ta' Alla li treħħi l-nubin tad-dinja. Ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li treħħi l-nubin tad-dinja. Għatina il-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Iżdejt il-mod.
nitolbu. Irċivejna mulej id-doni qaddisa tiegħek, kollna ferħana fil-festa tal-Apostlu San Ġagbu, għamel li bit-talb tiegħu jidħol dejjem għalina quddiemek. Bi Kristu Siedna. Di flimkien tliet Evamarijiet nofruhom hekk għal bżonnijiet tal-Papa f'dan il-vjaġġ li qiegħed jagħmel ġewwa l-Kanada. Ninsewx kemm talabna biex nitolbu għalih propju meta kien hawn f'dan is-santwarju. U għalhekk ejjew ngħidu flimkien. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbien, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbien, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbien,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Madonna